L-offroading fis-siti ta' Natura 2000 qed iħalli ħsara kbira fl-ekosistema ta' daw is-siti ambjentali. Din il-ħsara qed issir partikolarment f'Selmun hekk kif dan il-post huwa magħruf għall-offroading, vetturi u anke moturi. Fil-fatt, rapporti ta' nies li jkunu fl-inħawi jgħidu li raw diversi moturi għaddejjin f'din iż-żona bejn Selmun u l-Bajja tal-Imġiebaħ fil-Mellieħa. F'dan il-post, is-sewqan ta' moturi mhux permess minħabba anke t-tafal u l-pedament mhux daqstant sod. Waqt intervista ma' News, id-direttur tal-infurzar tal-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi l-Era, Mario Xkembri, spjega it-tip ta' ħsarat li jiġri fl-ekosistema tas-sit permezz tal-offroading f'dawn is-siti. Traġitt tagħhom joħloq trinek kbar bħalma rajna kemm il-darba, sew fil-ħamrija, sew fit-tafal, fl-oljiet tat-tafal li jeżistu. Awtomatikament, inti tista' teqret ukoll fawna li tkun tista' fuq il-post u anki ħxejjex u fjuri li jeżistu hemmhekk. Filwaqt li aċċenna li hemm tabelli f'Selmun li juru li fiż-żoni in kwistjoni ma jistax isir l-offroading, id-direttur tal-infurzar tal-Era Mario Xkembri qal kif il-qerda tista' tkun direttament hekk kif il-vetturi jafġu qaċtu fuq dawn is-siti, filwaqt li ħsara tista' tkun indirettament billi nbidel l-abitat ta' dawn il-ħlejjaq. Din tal-aħħar issir hekk kif tinqala l-ħamrija u t-tafal u b'dan iwassal biex imorru fil-baħar. Fil-fatt fil-post deru ħsarat fit-tlajjiet u inżul li hemm fis-sit. Meta jkollok daw it-tip ta' każijiet, l-uffiċjali tal-Era mal-ewwel jibdew jinvestigaw sabiex jaraw li eventwalment ma tkun sar ħsara. Fil-fatt min-naħa tal-Mistra, l-Era qiegħdet bosta bollards biex ma jgħaddux vetturi lejn dan is-sit. Dak kollu li nistgħu ninfurzaw aħna bħala uffiċjali tal-Era huwa dak kollu li ttina il-liġi tal-protezzjoni tal-ambjent. Jekk m'għandekx rimit b'dik il-liġi, allura inti ma sax tinfurzah. L-appell jibqa' li wieħed jista' jipprattika l-isports u d-delizzi tiegħu iżda f'postijiet xierqa mingħajr ma jikkaġuna ħsara lill-ambjent tal-post.